Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, grazzi Sandra tal-qajt l-istedina tiegħi. Grazzi lilkom tal-istedina. All right, issa. Mela, naqra affarijiet li xtaqt tiddiskuti inti, u xejn. Però waħda minnhom għandna kemm iddiskutejni ma' Arnold ukoll. Ifhem. Bħalissa sirna bħala politika waħda mill-ftit li qed niġġieled kontra daw il-ħafna it-teħid ta' art pubblika u kosta li qed isir pratikament kullum kien. Infatti għandna wkoll parti mill-residenti ta' San Pawl li hija għaqda ta' residenti ta' nies li għodu San Pawl il-baħar u min irid inħeġġu li naqgħad magħna biex niġġieldu li ma titteħedx iktar kosta fil-kastana u tingħata lil privata għaliex pratikament inkella sas-sajf li ġej ħajoħdulna kullum kien. U din hija xi ħaġa li hija l-battalja tiegħi pratikament għaliex l-ewwel ħaġa mifbut ħadd. Allura ħadd ma jista' jgħid li issa tajtek dik id-donation u tittalaq ħalqek. Nippreferi nitkaxkar bħalma jiena u nkun lejali lej pajjiżi jekk għadha moda dil ħaġa li oramaj li f'nies lejali lej butom m'għadniex nara. True story. Eżatt. Naħseb li hija vera l-battalja ta' David kontra Gulija, però qed ninaqdu minn ħafna rħula differenti għaliex m'għadhomx biss dawk l-irħula tat-turisti, mhux xi ħaġa ta' Sampa, mhux ħaġa ta' taslima, saret pratikament kullum kien. L-aħħar darba jekk rajt sew xi ħanut is-siġġi u jagħmel is-siġġijiet kważi fit-triq li fit-triq qegħdin daw. Ma nafx, ma qasada l-bankina sa fit-triq ukoll ma nafx gostu pjaċir huwa għan-nies li morru jieklu qalbit ħaħen tal-karozzi. U kulħadd qisu qed jagħmel li jrid. Din l-ħaġa l-ewwel li bdiet bil-COVID, imma fil-COVID kienu mod ieħor u bqajna għaddejjin bis-sistema tal-imwejjeb barra u tipo ma qalu xahar issa għadda l-COVID ejja neħdu lura dak li kien pratikament tan-nies. U ma ġara xejn minn da. Għal ċertu toroq il-belt għastaddi. Eżatt. Bil-pass. Eżatt. U diġà kellna każijiet fejn ambulanza ma setax tgħaddi u nafax milli qalu li kien hemm ukoll min spiċċa ħażin għaliex mimħartettek għaliex damu biex ġew ambulanza spiċċa bi brain damage. Issa, diri tridu nifhmu li xi darba tmisslilek ma tistax tajt u hija x'il-belti ma noqgħodx hemm. Le, irridu nibdew naħsbu f'mod holistiku. Naf li saret moda kulħadd jaħseb għal rasu, jaħseb għalih u jiġi tmejjel minn ħadd ieħor, però nibdew mill-belt. Il-belt hija ta' kulħadd. Ma nistgħux m'għandux kasa u nħalluha bin-nies jieħdu over u jikkapparraw dak li huwa tagħna. Jiena jekk niġi u nisirqek ma tgħidlix grazzi. Imma mill-lider qed jiġi niġu nisraqlek li huwa tiegħek li huwa l-ispazju li għal Malti hija xi ħaġa importanti immens peress li aħna gżira żgħira b'ħafna biżżejjed wisq nies u allura kull ċentimetru jgħod ma nistgħux inkunu indifferenti għaliex mhux eżatt wara l-bib tagħna xi darba tkun wara l-bib tagħna. Jiena bħal sħabi l-oħra li jitkellmu minn residenti minn għaqdiet ta' residenti minn irħula oħra hemm ta' Marsa Skalem tal-Belt. Ġifieri qatt ma ħasbu li ħajjoħorġu jitkellmu u jiġġieldu għal dawn l-affarijiet sakemm waslu taħt il-bib tagħhom. Hemm bżonn naslu dak l-estrem. Qatt ma nistgħu xi darba f'dal-pajjiż nipprevjenu l-affarijiet milli jsiru, hemm bżonn isiru mbagħad naġixxu, hemm bżonn ikunu eżatt wara l-bib tagħna biex nagħmlu xi ħaġa, hemm bżonn ikunu fil-familja tagħna biex nitkellmu dawn l-affarijiet. Ġifieri
ejja nqumu minn hemm għaliex sa sajf ieħor jekk qed hemm sa sajf ieħor u diġà kellna każijiet għaddejjin San Pawl, ejja raw x'ħajamlu biex jippruvaw jaħdulna iktar mill-kosta. Jiena warna tkellimna ġifieri il-podcast tal-ġimgħa l-oħra u jekk suppost hemm spazju bejn il-kosta u l-art privata. Sawa? Jekk taqbad u timxi mal-kosta kif qal Arnold, ma tagħmilix il-kosta sieħa. Tittaqbes minn fuq in-nies ġifieri. Eżatt. Fuq l-artijiet tan-nies. Ekku, apparti li jneħħulok il-privileġġ u li tara l-baħar. Aħna, bħalma rajt anka f'postijiet bħal Gżira u Taslima, ma dekx timxi mal-kosta u tara l-baħar daqs kemm kont qabel, għax telalek restorant, telalek bini, telalek hemm, telalek hawn. U djari son gabbjetti fuq xulxin. Ekku, eżatt. Allura dik is-sens ta' klaustrofobija iktar jikber, għax jekk jien orrajt noqgħod flet żgħir. U ngħid xbajt irid immur dawra mal-baħar, anke dawra mal-baħar sar klaustrofobija, u għandna xalqulok il-view lej il-baħar li tik dak is-sens ta' serħan il-moħħ, għaliex qed ninsew kemm l-ispazji miftuħa u ma tajbin għas serħan il-moħħ dan istudju fuq hekk. Għalhekk qed ikollna spike il fuq ta' mart mentali, dik il-ħaġa li qed tgħix klaustrofobiku timxi taħbad ġan-nies. Tara dik kollox isek qed tħossok literalment ma tistax tieħu nifs anke kif tkun barra u dik qed tagħmel ħsara lilna. Jew inkella tgħid tora ma noħroġ noqgħod id-dar imma dak ħelti. Pratikament teskludi lilek innifsek milli toħroġ għaliex tixba fit-trafik, tixba ġan-nies, taħbab fin-nies, eċetera. Jien nara minni pereżempju l-lena tiegħi kienet immur nimxi mal-frant. Imma nispiċċa jew naħbad ġan-nies, jew nara xi permessi nibda ngħid għaw x'inhu tiela. Noqgħod ħassa għax isek għandek ħafna tfarzal jaraw x'ħajstgħu joħdulek sakemm ma tkun aljenata. Ma sarx pjaċir, sar stressanti. Anka affarijiet li kienu ta' pjaċir għalija saru stressanti. U tibda isek tinalaq fik innifsek u mhix ħelti diraqqas u mhix ħelti wkoll li tinjora. Għaliex, tippreserva s-saħħa tiegħek mentali taħseb imma long run taqlaħħa fuċċek waħda u sew mbagħad għax tispiċċa tirrealizza kemm ikunu ħadulok iktar mill-li tawk. Qabel kont, per eżempju, kont tmur tinta fataħt siġra, l-lum għas siġra ma tfaddal. Ne, issa nagħmlu siġar tal-plastik għal-Christmas, dawk nedew, għax l-affarijiet reali saru ħamġu, idejquna, intara x'ġara l-mosta, issa. Tiġi xtajli li ħadd ma jaf minn qataħħom is-siġar, mela, is-siġar, jew ikellek il-kontrattur u tqabdu jagħmel ix-xogħol bil-kunsill. Jew kella li kellna ġralna kallilna San Pawl kien hemm wieħed qam fil-għodu jrid jaqta' l-palm. Waqqafnih għax kien hemm wieħed tal-kunsillu ra u ċċekkja magħna tipo da qabdu xi ħadd le. Ġifieri dalli xi ħadd qam fil-għodu qata' s-siġar ma niskantax. Ġifieri għax forsi dejqu ħaxa ħamġu. Ma I won't rule it out. Għax dil-ħaġa li. Ġifieri tal-mosta hemm il-kuntratt. Ija, bħalma għannaħna ta' San Pawl. Eżatt, il-kontrattur imma I don't rule it out li għax il-kunsill ma kienu xieqalu li mhix fil-premises tagħhom. All right. Not in their remit, imma xi ħaqqa tagħhom daw. Qed nitkellem ta' quddiem mhux tal-pjazza l-oħrajn l-reċenti. Ġifieri ma niskantax li xi ħadd għam fil-għodu tagħhom. Fil-għodu, fil-satra tal-lejl. Ġifieri. Ossa qed jagħmluhom ġoppot kbar. Ma nafx jekk rajt. Sari mhux ta' pot, sari ġoralt. U biex kabbar siġar dak tit snin. Da mhix xi ħaġa tfaqqas subajk, tit snin tit il-kura tit l-ilma li m'għandniex u laqas nibżaw għalih. U kienu jsebħu. U għadhom ma rrealizzawx il-basic lessons li l-ossiġnu li lilna jżomna ħajji ġej mis-siġar. Il-problema kienet imma eżempju għax pereżempju minn toff kien għamel il-fikus. Sawa, u l-fikus hija invażiva. Imma di mhix kwistjoni ta' invażiva, di kwistjoni ta' xi ħadd il-problema kienet li ma ħasbux on the long run. Għax il-fikus tagħmel ħsara bl-eruq tagħha. Fimta kieku għamlu siġar oħra ngħidlek qas kienu jmissuhom, però xorta ifhem dnub li taqlaħhom jew taqtaħħom biċċid. Eżatt, jiena kif inqataw daw tal-aħħar speċjalment isa tal-Rivoluzzjoni Franċiża
Xaħad dejjaqom, għax inti wkoll dal-tip ta' pjanti għandek il-dawk tagħhom. L-ewwel ħaġa għandek ċertu żmien li pjanti li għandhom ċertu snin ma tmissomx ukoll. U li qegħdin fuq bankina, fuq art pubblika, u qegħdin il-bot mid-djar, eċetera, ma tmissomx. Ġifieri, u s'issa ħadd ma jafx ġara u din hija kera li ħadd ma jaf ġara, għax anka tal-mosta tal-pjazza li wara ħarġu li ġew avvelenati u ħadd manduna bija di, għax niftakar dik il-ġurnata stess meta ħarġet ir-riżultat li daw vera ġew avvelenati kien tela Muscat il-qorti. In-nies iktar tawx ġara kienet jiġri l-qorti milli di tas-siġar imma jiena rajta. Ukoll ħareġ li ġew avvelenati mela xi ħadd qed jagħmilha biħsieb. Qed jiġri l-affarijiet biħsieb u tiġi tgħidli li ma nafux u ma jaf u mhux tagħna xi ħadd qed jiġri biħsieb issa da xi ħadd minnu. Il-pjazza kamera sem. Ħadd ma jara xejn illum nieħdu ritratt jekk tagħtas jekk riqed fuq bank u dawn l-affarijiet tal-lajbirek ħadd ma jieħdulhom ritratt. Jallek hemm live feed hemmhekk 24 sija. Ma nafx għax ngħidlek id-dritt ma ċċekkjajx imma hija xi ħaġa li turi kemm l-ambjent verament ma nagħtux kasu mu għal xejn joqgħdu jiġu jgħidulna bi Project Green u ħansebħu ħankabru, mhux vera. Inti il-mentalità green tkun fik li taħseb mod green tinduna fix-xogħol li tagħmel li tagħmel lix park iktar fih siment milli fih siġar. Għax għalija daħ fil-wiċċ. Ġifieri, u l-park sisom kollha l-istess. Il-fatt li ħad darba tellaw xi ġew xi tratti wieħed il-park il-Qawra u l-park x'imkien ieħor sħajlthom l-istess wieħed għax kienu simili ħafna. Għax il-sieb huwa tarmak u siġra. U naraw dis-siġra kemm ħaddum biex tieħu r-ruħ jekk tieħu r-ruħ. Irridu nħallu dawn l-affarijiet naħseb nies li jifhmu verament. Mhux li iktar għandhom intenzjoni jaraw kemm ħajdaħlu sement ġa park li għandhom verament tal-qalbhom in-natura. Bekk tibda tara parks li huma verament parks. Għandek xi proposta ma dwar dal-affarijiet x'nistgħu nagħmlu? Jew Ifhem l-ewwel ħaġa li ninfurzaw il-liġijiet li diġà hemm. Għax we don't even need to reinvent the wheel kif jgħidu, għax liġijiet hemm. Imma jekk ħanoqogħdu nitgħawġu 90 degrees biex impaxxu l-dak u biex impaxxu l-ieħor, nitgħawġu jitgħawġ ħadd ieħor. Għal xejn noqogħdu nagħmlu l-liġijiet u noqogħdu nagħmlu l-proposti x'lek inti tgħidli imma l-ewwel ħaġa rridu naraw li l-art li hija pubblika tibqa' pubblika, li jkun hemm spazju miftuħ f'kull post, spazju miftuħ ta' vera, mhux siment baxar siġriet toddhom fuq idej waħda. Spazju miftuħ ta' vera magħmul minn nies li verament jifhmu fix-xogħol tagħhom mhux qegħdin hemm politically appointed għax ħbieb ta' ħbieb, għax tinduna mbagħad, tinduna. Għax jekk inti m'intix kapaċi tiġri l-maratona, mhux ħannibatek tiġri l-maratona u tasal fit-tarf għax tiqaf naħseb nofsa. U dawk qed jiġru jindunaw li m'intix kapaċi. Allura nridu nies kapaċi jagħmlu dat-tip ta' xogħlijiet, tat-tip ta' landscaping, dat-tip u nħallu f'idejhom. U meta jsir da xogħol, bħal pereżempju Miluxe, kollega tiegħi kunsillier f'Ħattar li qiegħed fil-partit tiegħi wkoll għamel il-pjanti fej il-housing estate. Imma għazdamu salada fil-ħodu, għala għomlu, vendikazzjoni ġifiri, għala għomlu ħallu għomlu hemm. Kienet kompletament vendikazzjoni, li għasħadhom għal-moment sibtu għetlu ħadu għam, jelle, għala għom u ħadu għam. It was a message, a direct message, tipo marridu bomx. Ġifiri, aħna jkollok il-xaħat b'intenzjoni tajba li jifem, għax Ralf jifem, li jaħdem ma' nies oħrajn li jifmu, daw l-affarijiet, li jagħmlu affarijiet kif suppost, bi pjanti li indiġeni, bl-affarijiet kollox kif suppost, imma tissib xi ħadd li vendikazzjoni jaqlaħħomlok u jħallihom hemm. Ħafna jħarsu lejn il-politika bħal aħmar jew blu. Sawa, issa inti taħseb li l-pajjiż immatura bħala politikament u peress li inti edukatriċi u kap ta' partit, x'taħseb li nistgħu nirranġaw iżjed fid-demokrazija? Mela, bħala kap ta' partit nara li l-politika għadha diviżiva ħafna u il-fatt li n-nies jillimitaw ruhom għall-aħmar u għall-blu biss tagħmel ħsara anke lid-demokrazija għaliex mhux qed jagħtu ċ-ċans anke lilhom infushom li jimirħu f'posti
partiti differenti, inkluż tiegħi. Infatti, fil-klassi tfal ma jistawx jirrealizzaw li jiena kap ta' partit. Għalija, mux Labour miss, mux PN, mela xinti? U meta ngħidilhom li jiena l-partit tal-ħodor, xiex? Ma jistawx tifmu literalment tantija ingrained ġa moħħom li hemm aħmar u blu biss, u jekk m'hemmx l-aħmar u l-blu għaddija kollox, li anka minn ta' daqshekk żgħira ninsiba bħala battalja li nfehmhom li tista' taħseb mod ieħor li mhux aħmar u li mhux blu, li tista' taħseb mhux bħal naċ ta' bendu jew bl-aħmar jew bil-blu. U hija challenge fiha nnifisha għaliex tara kemm is-sistema tal-aħmar u l-blu hija ingrained ġa fina u ma tantx niġġildula. Il-fat li imbagħad bħala edukatriċi nara li kien hemm bidliet, però bil-kemm inħassu il-fat li imbagħad li kellna l-elezzjoni l-aħħar waħda tal-Ewropa li urid lin-nies ivvutaw biħġarhom lit-tielet partit u l-indipendenti u li hemm dan is-settur li qed jikber u qed jirrealizza li iva nistgħu nagħtu ċans il ħadd ieħor tagħmel kuraġġ. Xorta rridu naħdmu, però il-fatt li anke l-fatt li ġejt eletta f'kunsill tista' turi li jkun stepping stone li turi u l-ewwel ħaġa x'niswa jiena mhux paroli biss. U li jekk naħdem baqal u naħdem nista' l-qudiem jissarraf ukoll f'dak li għandu x'jaqsam fil-elezzjoni ġenerali. Naħseb li l-bidla qed issir bil-mod, però hemm qiegħda il-fatt li n-nies jiddeċiedu li ma jivvutawx diġà huwa ħsieb ta' bidla, huwa change, huwa work in progress għan-nies ta' Malta. Issa rridu l-pass li jmiss li jivvutaw daw in-nies li ma jridux jivvutaw li jivvutaw għal xi ħadd differenti. Ma tistax tillimita lilek innifsek għal aħmar u blu toqgħod id-dar. Għax-xorta kif qed naraw jekk inti jogħġbok kif inhu għaddej il-pajjiż ma libqa' tivvutaxu. X'ista ngħidlek. U fil-verità tnejpu dina. Għalek. Oh, sorry. N-nies jgħiduli għax il-għawi għetu qasli ħor ma jġobni l-għon, hello, għaw it-third option. Xie ħarsu lejk jisek għalijena. Jew xi ħaġa li verament turtani għax nirrispettak, għax nisimak, għax taf titkellem, kif ngħidilhom biex jivvutaw li, blank faces, kompletament. Jisek qed tgħidilhom xi ħaġa, jisek offendejthom bommhom li narawhom jiena, u dil-ħaġa rajta waqt il-kampanja elettorali, jiġu jifirħu bihom, ma kif tgħidilhom ftakar fija, jisek le tambat. Tipo, mbagħad għalek le. Kif fatti milux kien hemm waħda marqat li ma m'għadekx tagħmel videos bħal ma dik għalfej għall-entertainment tiegħek. Għax billi toqgħod tieħu gost tarani nitkellem għax tgħid li noġob nitkellem eċetera. Meta naslu għassiju toqgħod li d-dar ma tivvutalix. Jien għalfejn noqgħod nimbagħad ma' Malta kollha ma' nies li ma nafx biex inti ikollok video toqgħod tieħu gost tarani nitkellem. No thank you. No thank you. Ejduli kawer, ejduli li trid, no thank you. Nieħu ħsieb saħħti, nieħu ħsieb is-saħħa mentali tiegħi jiena biex nimbagħad minn nies laqas naf. U fl-aħħar mill-aħħar meta naslu għassiju tħallini lampa stampa waħdi. Mela fil-verità għamel xi ħaġa sura ta' nies ħanilek għal xi inti n-nies meta inti tesponi ruħok kuljum rutina sawa, in-nies they get bored. Fimt? Għarek inti tidħol u tgħidulhom iċċuċati kuljum, forsi jkun hemm waħda f'ġimgħa li tkun naqasura bis-sugu. Imma, jekk inti toħroġ u tgħidulhom xi ħaġa darba kultant u tkun sew li tolqot il-pols tan-nies, hemmhekk iwa, hemmhekk naħseb li tkun qed tagħmel xi ħaġa tajba. Imma li tgħid kuljum mhux qed ngħidlek inti tgħid. Le, kont kull ġimgħa issa naqqas teħe. Naħseb il-punt tiegħek qed jagħmel sens iva. Aw ħafna pereżempju min jippostjaw kuljum. But you get fucking bored. Eżatt, dejjem l-istess. Imma jekk inti tmexxi pereżempju darba kull xarejn tfajt xi ħaġa sura ta' nies bis-suq u li jisma' għandi daw ħalli tkun twila. Fim? Hemmhekk tkun bis-suq u n-nies ħajaraw. Iva. Femta? Infatti wara waqfa tas-sajf u tellajt video naħseb raħu kważi xi 70,000. Issa naħseb wasal il-waqt li ntella ieħor. U din ħaġa nnutajta tipo I space out l-appearances tiegħi u kunu biħsieb. Ħalli dak li jkun inħalli imdendel. Fejna Sandra?
U look forward to it, mux għoduk dejjem fuq Facebook, le. Għalli, I make myself precious. Mux dejjem tiderdi l-emulaw. Issa le, issa my time, my way. U mitarrit jina. U ankalija personali, asħajja ma kelli waqt il-kampanja elettorali. Sakrifiċju. Kbir. Jien issa bħalissa tindur dawra mad-dara xin għanna kont norqu fuq sodda qasi tajba għal-home, leżax bitxiet spiċċat, ġifiri. U tara x'għandek bżonn kemm bħala saħħa, kemm kollox. Dawra mad-dar, it-tfal, għandi żewġ tfal, imsik li dejjem kienu jgħidu li ma naraw kemm issa jarawni live qudiem wiċċhom, mhux jarawni fuq xi screen, fuq mit-television u minn hekk, ġifieri. Dawra affarijiet ukoll tittati kasom, għax l-aħħar mill-aħħar meta xi darba ħanieqaf u dik jasal il kulħadd u mhux xi ħaġa eterna. Dawk huma l-affarijiet reali li suppost issib, imbagħad hekk ma ssibhomx, ma tibda you ask yourself some questions, so tipo il-prijorità tiegħek kienu tajbin, allura tikkurhom ukoll. Nara problema jien eżempju li t-tfal ma nħalluhomx jażlu ma rridu noħduhom mal-meetings u affarijiet oħra fuq da suġġetti ġifieri jekk imbagħad tħatmu l-iskola ħajtkellmu bejnithom it-tfal u dan u hekk. Il-politika saret ignoranta, għax saret ignoranta, għax fil-verità l-politika ħadd m'għandu bżonn ikollu la partit aħmar u laqas partit blu. Dik li ma jridux jifhmu n-nies. U laqas partit ieħor, l-ebda partit. Inti tmur hemmhekk, tittara tevalwa s-sitwazzjoni x'għamel da. Mela da, saraqna u hekk, sawa. Liħor x'għamel qabel, seraq, mela daw it-tnejn mhumiex tajbin, jisirqu. Tara l-proposti jekk għandhom li biex ibidlu, għax inti jekk inti tagħmel proposti li jixbħu il-partit li qiegħed fil-gvern jgħidu ma jtażwel nibqgħu aħna. Kull gvern daw l-aħħar 4 elezzjonijiet jew kemm kien hemm dejjem jgħidux ħanikxfu l-dak ħabba l-korruzzjoni, ħarresqu l-dak ħabba l-korruzzjoni, ħarresqu l-ieħor ħabba l-korruzzjoni. Ħadd ma weħed ġurnata ħabsadu. Ħadd. Tissa le. Ħadd. Ġifieri ma nafx. Jekk inkun jiena jabdu ċ-ċavetta u jarmuha. Għax ċittadin komuni. Imma politiku għadhom ma weħel ħadd hemm barra. Għax għataw dil-biża li bil-politiku li m'għandux għalfejn sepp ma bil-maqlub, ma nistax nifhimha jiena. Jiena tellajt lilek u inti u jiena nibża minnek. Is-saħħa tiegħek jien. Jiena, suppost jibża minni, mhux bil-maqlub, mhux jitnejjek bija, mhux jitmejjel bija, mhux jgħaddi ta' arroganti. Suppost, he owes me, mhux jiena murem nilaqlu għajnu għaliex laħaq bil-ħila tiegħi tal-vot tiegħi. Kif ġifieri jiena narah qisu Alla, qiegħed hemm fuq għax tellajtek jiena mela jiena għandi s-saħħa mhux inti. Is-saħħa jien tajtilek u jien noħodilek, imma n-nies di ma jistgħux jifhmuha. Le ma jifhmuhiex. Le, il-fatt li nitkellmu bil-politika se nitkellmu fuq il-futbol turi l-immaturità politika li għandna, isek għax iż-żomm bil-forsi aħmar jew blu, il-politika hija tiddiskuti l-argumenti mhux mill-aħmar u l-blu u minnu tajjeb u minnu ħażin. L-argumenti, il-policies, imma l-Malti għadna ma wasalniex semmi dispjaċini għaw nies li iva imma huma ristretti ħafna, però il-politika qed tiddiskuti il-policies x'għamel tajjeb x'hawn ħażin x'tista' tirranġa, mhux alla ħares tgħid xi ħaġa kontra xi ħadd, għax bil-forsi jdu jittimbraw, kiena kemm ili nitkellem ittembrawni kemm laburista u kemm nazzjonalista, għax jekk maqdar il-wieħed mela bil-fors mal-ieħor. Lejja verament babyish u ddejjaqni immens, dili bil-fors jridu jgħalquk ġa kaxxa. U nġi ngħidilhom xbin, jien la wieħed qas ieħor għal ma doff għandi partit. Immexxi partit. Tistgħu tifhmuha li laqas wieħed qas ieħor? Ma le, bil-fors jridu jgħalquk ma kaxxa. Jien anke għax nilbes, mela il-bist il-blu illum, il-bist l-aħmar, mhux suppost mhux suppost. Ġifieri nagħmel xi gwarda robba aħdar jien ġifieri. Imma dawn l-affarijiet qalhom li nies li qas tippretendiha minn għandhom ġifieri qed tibda tgħid jiena ma' min qed nitkellem għal min il-banalità hija inkredibbli. Meta nkun qed nitkellem dan ngħid jiena għal min qed nitkellem. Tipo, jekk naqgħu dal-livell ta' għax il-bist l-aħmar illum u l-bist daw affarijiet ta' tfal iż-żgħar jagħmlu li kara u ġieli laqqas.
Imma biex tikber ikollok li tħossok komdu li tiddiskuti u maħniex komdi. Per eżempju, aħna bħalissa aħna l-għallima ħarġet ċirkolari li biex tidher fuq il-medja trid titlob il-permess, imma jani kjarifikaw għax jiena tkellimt eżatt ukoll nieħu anka spunt mill-podcast tiegħek biex nikkjarifika anka ma' teachers l-oħra ngħidu kif inhi tieħdu għalikom kemm tridu teachers kuraġġużi ma tantx hemm. Full stop, tistgħu toffendu teachers ta' gazzi jitkellmu m'hemmx, jiġifieri diġà m'hemm xi ammont konsiderevoli tal-liema li joħorġu u jitkellmu jiġifieri naf jien trust me għaliex ma nafx kemm il-darba kelli xi ngħid man-nies għax ngħidilhom qumu minn hemm, imma rħilu. Qiegħda, jekk inti ħatmur u tirrappreżenta f'xi forma l-iskola tiegħek, il-dipartiment, jekk aħna jienu jiena llum ħanibda nitkellem fuq is-silabus tat-Taljan, jiena rrid nitlob permess. Imma jekk kiena ħanitkellem bħal qed nitkellem bħalissa bħala kap ta' partit, le m'hemmx għalfejn. Jiġifieri, jekk irid tmur quiz, m'hemmx għalfejn. Jekk titmur u titkellem fuq il-kaċċa, l-abort, il-traffiku, tista' tmur, m'għandekx bżonn toqgħod titkellem. Imma jekk inti sejra bħala Sandra Gawci li tgħallem f'dik l-iskola u Sandra Gawci li hija teacher ta' dik l-iskola tat-Taljan, hemmhekk iwa. Imma jekk inti sejra Sandra Gawci bħala ċittadin, tista'. Ħalli nagħmlu ċara di almenu meta tkellimt ma' min ħareġ bija hekk qaluli. Nis xorta ħajkunu naqra jibżaw, jgħidulek ma jmurx jaqbduli ma xi ħaġa, ma ntihomx tort. Fil-verità jiena li rid ngħidlek huwa eżempju li it-teachers jagħmlu da xogħol vera għal ribasħa. Għax paga mhix xi ma kondizzjonijiet speċjalment. Vera għandek il-holidays? Il-holidays huma detox mid-da kollu ta' tfal tagħkom. Ġieli sewwa. Kieku għal kull dawwa ituna 1 cent aħna miljonarji. Talmu kelmu li tfal tagħkom. Mhux qas jafu jesprimu ruhom, jimlew il-vojt bid-daw bil-klim ħażin just to think għaliex qas huma kapaċi jesprimu kunċett f'Malti sura. U d-dali nisimaw jiena kolli bżonn id-detox, issa jagħmel ix-xidejqa. Ma għandhomx għalfejn titkażawhom barra. Le, ma kull kelma għażel dawwa li daka u ħin kollu, tsedid hekk. Ngħidlhom dan mhux ħolli daw detox. Jiena minn ix-xidejqa ma dak il-kliem ħażin kollu jeffettwani. Ma nafx għala, imma jgħinni issa konna ħsibnik mhix kwistjoni ta' mentalità aperta ta' ma nafx, imma dak il-ħin kollu. Kemm għandek lem, u kemm għandek law, u l-word lem u law, il-ħin kollu. Jgħidlek moħħok. Jiena esperjenzajta jiena, ħsibtu it won't affect me ma l-effettwak, teffettwak. Jiġifieri li tkun f'ambjent hekk tittoqgħod għandna tfal ħelwin, ta' ġifieri u nsellem lill-studenti tiegħi għaliex vera dis-sena l-bambin ħabni għandi vera studenti ħelwin. Imma tejja dal-ambjent li mhux kullu kien ta' ġifieri, imma kellmu li tfal tagħkom, ħallukom dal-ostra mobiles kemm ġenituri u kemm tfal, mhux nara babies diġà b'mommek iżommilhom l-iskrin. Għax qed ikollna problemi ta' tfal li biex jiżviluppaw l-speech qed jieħdu iktar żmien minn qatt qabel. Għaliex mhux inti l-speech bħal muscle titkellem biex kun taf titkellem, jekk inti ħanħalli kemm mumja quddiem screen. Tkun one way system. Eżatt. Allura qed ikollna speech delays. Imħabba daw l-imbirkin affarijiet. Flokjien itellef. Itellef qiegħed għax inti tħalli da babysitter da sar il-babysitter m'għandekx tħallas lil xi ħadd tal 10 euros hija da babysitter da. U xiex TikTok. Ommi ma, l-affarijiet li jaraw fuq TikTok li huwa kompletament unfilter. Perikolus, imbarazz, il-ħamallati, jella ħar waħda jġuni tifel ikellmuni fuq Bonnie, di mara, ġifieri Bonnie Blue, li marret ma' 101 raġel fi 17 sija. Ġifieri tifel ta' 13 sena anka bniet, ġifieri. Dawraw fuq TikTok. Għax qabel TikTok bida biex nqogħdu nisfnu waqt il-Covid, imma daw l-affarijiet li huma trending li ġifieri jkunu moda minn ma jifhimx, daw qed jaraw it-tfal tagħkom il-Bonnie Blue tmur ma' 101 ġuventur żgħar għax biċċiet minnhom underage għax di marref ġa xi università milli fimt jiena
u għamlet bħal tipom ħatra ma kemm l-ostra ġuvni tmur, u daw kienet jikkjujaw biex immorru magħha, ġifieri, u biċċiet minnhom dewer barely legal, ġifieri di. Pratikament kieku maġina kieku kien raġel li mar ma' 101 tfajla li huma barely legal kienu nsalbuh. Jien għal di wkoll insallaba għax din għalija pedofila, mela xi tmur ma' ġuvni okej. Għax underage le għalija mhix okej, għalija mill-liġi apposta. Mela x'mara marret ma' ġuventur barely legal kliema di ġifieri. Okej, dawn ma l-affarijiet li huma esposti tfal tagħkom, mhux qed jaraw il-cartoons ta' dal-ħamallati, nies li jagħmlu suicidju live biex jitallaw il-views, nies li jiklu affarijiet bla doċċ u asnaf, u ġifieri ma dawet taf dawhom intom it-tfal tagħkom. Ma da. U mbagħad tibda tgħid dawn l-affarijiet minn fejn tgħallmuhom, minn fejn rawhom. U tibda minnaw. U għawek, kek kint ignorant, u taw kamera, għalla jbirek mbagħad tiġi fatt, u tmur kontra dak li mbagħad ikun ix-xjentifiku li studja u li tgħallem u min nies jobdu miċ-ċuċ milli jobdu minn dak li studja u tgħallem fuq dawn l-affarijiet. Jidulu x'inti brainwash ta' x'inti aħna jibdew b'dawn l-affarijiet. Allura x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, x'inhu fake news, x'inhu mhux, u dawn l-affarijiet li rridu anke nagħmlu l-itfal tagħna. Imma rridu nkunu liberi li aħna nkunu nistgħu niddiskutu u niddibattu ma' tfal tagħna mhux ikellna xi forma ta' sarima għax inkella tiġux tgħidulna bil-critical thinking, ma tridux critical thinking, tridu naċ. Jibbatu li ħafna diversi affarijiet u problemi, ġifieri waħda mill-problemi wkoll hija li smajt li ċertu skejjer għandhom nuqqas ta' riżorsi f'dak li jidħol ta' 3 to 16, Club 3 to 16 xi ħaġa li jżommu t-tfal ġifieri tal-iskwara. Ġili per eżempju kien hemm tfal li kienu letteralment telquhom waħedhom, ġifieri. Mhux suppost. Mhux suppost. Li nuqqas ta' riżorsi fl-iskejl tal-gvern ħanitkellem fuq dik hija xi ħaġa li ngħixuha kuljum, ġifieri. L-istat ta' l-affarijiet li rridu nagħmlu bihom nibdew minn photocopiers. Aħna ħafna mis-suġġetti m'għandhomx textbooks. Fotocopier hija bażi għalfej għandna irridu fotocopier li taħdem ġa klassi fan wieħed titlob l-alla li ma jinkisirx tgħidlhom ara tkisruh għax mingħajru nibqgħu u bħalissa da sħana tixelu anke biex iddawwar l-arja x'int timmaġina għandek 3 kwarti b'20 ruħ kollha jonfqu ġa xulxin l-arja titiddur mħabba mart eċetera, niftħu twieqi eċetera. L-ambjent ċertu skejjer li huwa mhux miżmum sew fis-sens għaliex antiki, mhux għax mhumiex notfa, għax antiki hu. Allura inti you try to make the most of it, però nuqqas ta' riżorsi kemm finanzjarji kemm anke umani huwa kbir. Huwa kbir għaliex inti jekk tħallas in-nies bi ftit u ma tippretendi li jagħmlulok il-Club 316 insa. Jidlok nagħmel xogħol ieħor nagħmel part-time ieħor minn qodlok il-murlok il-Club 316. Ġifieri dik hija oħra li ma tqammel u timxi bir-reqqa aħna li aħna pratikament il-bażi ta' kull dipartiment ieħor li s-saħħa l-IT kollha minn għandna jibdew irid ikollok bażi soda ta' skola. Imma jekk inti mill-iskola stess tixxaħħaħ magħha, il-messaġġ huwa li l-edukazzjoni mhix importanti u din li nara in and out overall li l-edukazzjoni tingħata ħafna bissieq speċjalment mill-lat finanzjarju. Sandra, xtaqt insaqsik jekk diskussjonijiet is-soltu jsiru minn irġiel fuq il-medja soċjali u affarijiet oħra jsiru minn irġiel u jkun hemm irġiel li jirrappreżentaw ċertu affarijiet li m'għandhomx jaqsmu daw, suppost il-mara tiddeċiedi fuq ċertu affarijiet tan-nisa u d-drittijiet tagħha. Jien nixtieq pereżempju jiena tifla għandi, ma nixtieqx pereżempju jekk toħbol ħalla ħares qatt u ma tkunx tridu jew ikun hemm xi ħaġa ħażina, fim? Jien nippreferi t-tifla. Ma nafx jekk qed tifhimni fil-każ tal-abbort. U hemm ċertu affarijiet oħra, drittijiet oħra tan-nisa li jisom għadhom naqgħu. Mela ħanibdew biċċa x'hemm ħafna nuances fid-domanda tiegħek. L-ewwel biċċa hija li n-nisa ma jitkellmux online. Lilna n-nisa rabbewna biex noqogħdu kwieti, nkunu sbieħ, nkunu nice, nkunu cute, u nkunu ma nagħmlux storbju mhux bħali, jiġifieri. Għax jiena I'm loud and proud, jiġifieri lin-nisa għalmuhom joqogħdu pass lura, ma jitkellmux,
il-politika hija xi ħaġa tal-boys, aħna nqogħdu d-dar insajru nilabwa tal-mami u noqogħdu nixxu l-ħwejjeġ online. Ġifieri, u dik il-ħaġa li tirrabjani għaliex hemm bżonn l-input tan-nisa, però mbagħad meta tara n-nisa li jitkellmu kif jiġu trattati mill-irġieli ġifieri, għax jiena 89% skont l-istatistiċi tal-page tiegħi tal-followers tiegħi huma rġiel. Li hija ħaġa li tiddeprimini ħafna, x'jiena bdejt nitkellem biex nagħmel empowerment lin-nisa, però imma m'hemmx tagħmel ma tagħżilhomx min jiffollowjak. Hija ħaġa li mbagħad tirrifletti mbagħad fl-affarijiet li jiġru anke fil-pajjiż. Jekk inti toqgħod muta ma titkellimx, mela ħadd ma jkun jaf x'qed iweġġak. Issa forsi qed ikollna naqra ċaqliq żgħir dwar dak li għandhom x'jaqsmu ma' drittijiet tan-nisa, inklużi anke id-drittijiet riproduttivi, però fej pajjiżi aħna għandna l-bot biex naslu imqar. Qegħdin għadna qas fil-parapet, għadna barra fit-triq qed itajruna l-karozzi ġifieri. Però għaliex li titkellem għad-drittijiet tan-nisa per se, l-irġiel speċjalment jaraw jisem tieħdu xi ħaġa lilek, le? Li tgħin il-xaħat, li tolli l-xaħat, mhux ħajnaqqas mill-livell tiegħek, ħajnaqqas biss mill-kontroll li inti għandek fuq dax-xaħat u dix ħaġa tirritu. U nemmen li hemm bżonn isiru aktar affarijiet dwar dak li għandu x'jaqsam min nipproteġu l-mara, mhux biss anke bħala lat ma' violenza domestika, imma wkoll bħala s-saħħa tagħha u rridu aħna nisa. Iva, niġġieldu għalihom dawn l-affarijiet, imma nsaqsi lin-nisa dawn l-affarijiet intom triduhom għax jekk ħa toqgħodu passivi u ma titkellmux għal xejn jien qiegħda nipprova nċaqlaqkom. Imma nemmen li ikunu taġit għan-nisa li kellek servizz tal-vjolenza domestika li mhux biss tan-nisa imma n-numri juru li hemm iktar nisa vittmi. Li jaħdem sew, tkun taġi tal-kulħadd, l-aħjar li jkun li ma nagħtux li ma nbaltux lil mara nġibuha brunġiel għax bħalissa mara għaddejja fuq Facebook qed tixxerja r-ritratti tagħha u tad-benġil tagħha u minn xi xed tgħaddi anke bħala livell ta' qrati, ġifieri di għaddejja 14-il sena u għada pratikament ma waslet imkien. Il-mentalità li l-mara hija oġġett u proprjetà. Jiena minix il-proprjetà tiegħek, jiena minix tiegħek, jiena għandi l-ħsieb tiegħi, il-moħħ tiegħi, il-paga tiegħi għax hawn xi irġiel jaħsbu li aħna qegħdin hemm għal gold digging, there's no gold to dig, bil-maġġoranza tal-irġiel jaħsbu hekk, le. Illum il-problema li naħseb hija wkoll il-problema tal-irġiel li aħna nisa qed ninbidlu, qed insiru iktar konxi kemm aħna kapaċi nagħmlu affarijiet weħedna u ma nibżgħu l-irġiel. Li l-problema issa huma l-irġiel li aħna qegħdin hawn u ma domaw. Jaħsbu li għadna fin-1950s u l-mara toqgħod id-dar toħsib it-tfal, le. Il-mara għandha x-xogħol tagħha, l-karriera tagħha u m'hemm xejn ħażin li tagħżel lilha, m'hemm xejn ħażin li ma jkollix tfal, m'hemm xejn ħażin li tibqa' single, m'hemm xejn ħażin li toqgħod waħdek, li tgħix waħdek, li jkollok l-affarijiet tiegħek, m'hemm xejn ħażin li ma jkollokx xi ħadd ieħor f'ħajtek. Tħalluhom xi jagħmlulna dal-guilt tripping li jagħmlu lilna n-nisa l-brainwashing li bil-forsi tkun miż-żewġa, li bil-forsi tikollok it-tfal, li bil-forsi tiċċedi inti l-karriera tiegħek anke jekk ikun taql iktar għaliex xogħolok huwa ma' tfal milli raġel, eċetera, eċetera. U l-irġiel min-naħa tagħhom irrealizzaw li aħna m'aħniex l-oġġett tagħhom. M'aħniex xi acquist. Mhux morna winix fuq bolt delivery daqtu kun tiegħek le. Aħna għandna moħħ, għandna id-drittijiet tagħna, għandna ħsieb tagħna, għandna anke l-flus tagħna u le ma timpressjonanix jekk inti kull ma għandekx toffri huwa karozza, huwa l-flus għax jiena l-karozza għandi u l-flus biex nixtrija għandi wkoll. U din il-ħaġa għal ċertu rġiel għadha ma waslitx u naħseb wasal iż-żmien li rrealizzawha wkoll. Ma rridux iktar aħna nisa nitolbu skuża tal-li neżistu, tal-li nieħdu spazju, tal-li ngħidu l-opinjoni tagħna. Għaliex hija xi ħaġa wkoll m'hemm bżonn li nibżgħu wkoll li nurtaw in-nies. No problem, do it. Qabel l-aħħar elezzjoni kont qajt ma' wieħed u għalli ma nafx għalli l-nisa kif ħallhom jivvutaw. Ġifieri da għadu dak iż-żmien għaddi sostja
Tisma' rġiel jgħidulek il-problemi tal-pajjiż bdew meta n-nisa ħarġu jaħdmu. Ġifieri dawn l-affarijiet għandna nisma'hom. Jien nara anke tfal jgħidulek go back in the kitchen jew mur għamel sandwich, ġifieri nara il-boys lil girls jgħiduha li hija xi ħaġa li x'jagħmel is-sandwich bin hoj. Imma qed nara da tfajliet li huma aktar fuq tagħhom u jiġuni f'moħħi ċertu tfajliet li nagħllem li nammirhom ħafna ngħid di ta' karattru tkun ġifieri li tipo m'għandekx ċans li tagħmilni tapit and I like that għaliex laħqu dik self-awareness li jiena kapaċi għandi l-kapaċitajiet tiegħi u bil-kapaċitajiet tiegħi nista' ikolli l-affarijiet tiegħi li xtrajthom mill-flus li ħdim tal-jom bil-kapaċitajiet tiegħi ma rrid nitlob lil ħadd, ma rrid noqgħod nsaqaf wiċċi ma' ħadd, ma rrid inkun servili lejn ħadd għaliex bil-kapaċitajiet tiegħi għandi karriera u bil-karriera xtrajt l-affarijiet li għandi bżonn. U li allura I'm not a gold digger, semmaj bil-maqlub. Għax ġilisib xi wieħed li jibbam jew fuq darek ukoll binder dandet, ġifieri. Ġifieri it works both ways. Disgrazzjatament. Kelli bżonn nisib waħda jena tħallasli. Morta l-ostja. Jina skafe ma jħallsuli, tara, jina kollha nsibhom bid-diadema, għamelu għaksu battajtu nax kif m'għadhomx jagħmlu tfal. Alla għastu tkallas li kafe biex tkellimni. Għazabu għara, Mama mia, ma jina erħilu, dika. L-ostja tajbeda. Ħajja, xi darba nikteb ktieb fuq il-ways and means ta' kif jippruvaw jrersqu lejja l-irġiel. Unbelievable, tipo, xet naqra, xid l-ostra, imma. Mela, għandi mistoqsija oħra di personali, ma. Mela, bħala persona nitkellem fuq il-paranormal kull-jum u hekk. U ġili tkellimt ma' nista' skola, eżempju, għandna problema u Malta ta' awareness fuq il-paranormal. Issa, barra minn Malta jeżisti studju tal-parapsychology. Fejn da jitratta l-paranormal u l-affarijiet l-oħra li qegħdin imdawri ma' dal-fenomenu. Għaw Malta du tabu. Taħseb li hemm xi ċans li l-qudiem javvanza dal-pajjiż fuq das-suġġett apparti minn hekk. Fl-Unjoni Ewropea kien hemm wieħed Francisco Guerrera ġabat jitkellem fuq das-suġġett. U ġi letteralment injorat aħbar ta' jomej u daqshekk. Efhem, meta tara minn x'inhu għaddej il-pajjiż u d-dinja ġenerali, il-paranormal ta' naqra bħala lista tal-prijorità naqra l-isfel. Ma naħsibx ta' ħanejlek għal xiex. Ejli. Palissa d-dea l-elezzjoni ta' Trump. U Trump. Tela Trump, Ejwa. Tal-ostja prosil. Mela, Trump għal ħajitkellem fuq il-fenomenu tal-UFOs. Għax diġa kien reddin fuqhom da s-suġġetti ġifieri jaf li jeżistu, jaf li hemm xi ħaġa, jaf li hemm problema ta' safety ħabba l-ajruplani u affarijiet oħra personal. U hemm ħafna nies li ħadu li ħadu l-flus fuq accidents li ġralhom għal UFOs. Efhem, għaw Malta, jekk toqgħod tara r-reliġjoni hija paranormali għax trid temmen mingħajr ma tara. Thank you. Ġifieri għandna bażi soda kieku ta' paranormal, għaliex inti r-reliġjon tgħidlek inti ma trix tara biex temmen li tħoss. So, jekk toqgħod tara mela l-paranormal Malta b'saħħtu ħafna. Għaliex qed nemmnu f'affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar you cannot question them u xi kultant qas tista' tarahom. Jiena personali bniedma xettika ħafna u nħobb l-affarijiet irrid narahom immisshom u jiġu pruvati. Ġifieri dik it-tip ta' persuna. Però nemmen li pereżempju li l-ispirtu tal-bniedem li aħna m'għandniex ġast magna li hemm xi forma ta' spirtu fina li rawħu kol bċertu anka magni li kipo kif tmut jaraw jisu bħal daw li jireġu bil-magni, eccetera. Għattara dak il-dokumentarju l-istess fet l-rajtjien ta' 21 grams. Jista' jkun, ġifiri, għax għal-volja l-affarijiet ma tantx ikunu l-dak tiegħi, xorta ninteressa ruħi fihom, ħana naqra x'inhu għaddej ukoll. Imma naħseb li ma naħsibx li qegħdu weħedna fl-ispazju, żgur li le, Pero il-problema li qed jindika li mhumiex mill-ispazju ġejjin. Qed jindika li ġejjin minn ġol baħar.
Issa. Le, għax forsi ma tkunx informata. Le, minix, nammetti ma tanċina. Situazzjoni turi li jisma daw jidru liktar wara il-maltemp jew ftit qabel il-maltemp. Dik waħda minnhom. Fej jkun hemm insurgents tal-gwerra, ġifri fej jkun hemm gwerra attiva bħalissa in-naħa tal-East kollu jarawhom. Voldieri. U jirritornaw ġo l-istess post oriġinu li jkunu ħarġu minnu. Iġifieri dan, l-Amerika għandhom sistema li tissejjaħ Aegis hija mill-87 għaddejja. Dil-Aegis hija network letteralment fejn l-armata Amerikana iġifieri jekk hija mqabda kollha l-Aegis, sistema waħda. Mela, jekk jien qiegħed l-Alaska u jimmarkaw UFO, fimt? Dan UFO kun jafu minn fejn ħareġ, ġifieri jekk ħareġ minn ġol baħar. Istra? Iwa, għax inti s-sistema li jiġis ittieħ. Skont, hemm xi ħaġa kif tidentifika jekk pereżempju jkollha flight pet mod u jkollha electromagnetic field mod ieħor, dik ħaddih number, bum. Allura meta l-UFO jippopja x'imkien fid-dinja, li jiġis ħadd irreġistraħ. Istra? Fimt, allura jkunu jafu minn fejn ġejjin da, x'aktar ġejjin minn fejn Kalifornja, mill-kosta ta' Kalifornja u hemm post ieħor l-Amerika milli nafu. Issa fl-Ewropa x'aktar xi ħaġa li l-Greċja. Mill-lider jiġifieri li ġejjin minn fejn il-Greċja. Għal xiex għax il-Greċja ntilfu 5 submarines dik l-erja hemmhekk u kellhom interess personali l-Amerikani u r-Russi ġo dik il-biċċa kwata. Issa, li rrid ngħidlek jiena huwa li hawn Malta jiena għamilt riċerka żgħira sewwa fejn insaqsi n-nies u ngħidulhom isma' għad kemm esperjenza paranormali, jisu kalkolajt jiena fuq statistika li qed nibni jiena li wieħed minn kull 5 kellu esperjenza paranormali. Issa, jekk issaqsi l-erba' l-oħra, jekk jafu xi ħadd li kellu esperjenza paranormali jgħidulok iwa. Fimt? Però mhux kolħal jemmen il-dak li jkun. Fimt? Allura jien kif qed nara jien asma' ejja nagħtu ċansu ninvestigaw dal-fenomenu biex forsi jien naf nimxu pass il qudiem ħankunu nafu minn fejn ġej. Fimt dik l-idea tiegħi. Efhem. Kif għatlek, you don't rule out anything, għaliex l-affarijiet kollox għandu dik tiegħu, però meta noqgħod nara x'inhu għaddej mill-pajjiż naħseb iktar l-aljeni li għandna li jridu jgħodulna kull maw, jridu noqogħdu attenti. Anke l-aljeni li hawn jieħdulok postok il-kliniku. Eżatt, imma fis-sens irridu noqogħdu naraw naqra kif x'inhu l-iktar bżonn għalissa l-pajjiż. Ma neskludejx li l-qudiem ikollna mela le studju ta' daw l-affarijiet, però naħseb li ħafna iktar affarijiet iktar importanti li rridu nagħtu każ u meta nissolvu daw il-problemi importanti tal-pajjiż iwa mela le nistgħu nagħmlu iktar affarijiet li jinkludu wkoll il-paranormal. Skont studju li sar minn Robinson Panel xin-1950s, il-problema kienet li il-fenomenu tal-UFOs jiġi ridikolat. Għax jekk in-nies ikunu jafu eżattament x'inhu jiġri, mill-lider tieqa fis-sistema, x'jiġifieri tieqa fis-sistema, nies ma jħallsux il-lon, nies ma jmorrux għax-xogħol, ikun hawn kaws kbir. Hawn nies jagħmlu hekk. U min jgħidli misna waqfu l-pajjiż, ġifieri m'hemmx għalfejn UFOs, għax kien ġieli kien hemm min issuġġerili biex waqfu l-pajjiż u mmorru nipprotestaw u waqfu. Ġifieri m'hemmx jekk ma tix tħallas il-lon tista' wkoll ma tispiċċa bla darba anyway, dik xi ħaġa żgħira donnu. Ifhem, ċertu affarijiet jiena noħodhom naqra with a pinch of salt għaliex għaw conspiracy theories għaddejjin u tittara x'inhu fake u x'mhux. Nemmen li naħseb jeżistu dimensjonijiet oħrajn, però again noħodha naqra with a pinch of salt ma noqgħodx tant nisma, tant nara nisibatu u nis jordu barra u jfittxu fiż-żibel li l-aljeni li nqas ħaġa li tinkwetani għax iktar nippreferi
nimla dak il-bniedem li jorqod li barra milli naħseb fuq dak għax dik hija l-problema. Sajan li inti l-ewwel irid ikollok il-bażi. Mhux hekk. Soda, jekk inti żaqek gerger mhux ħataħseb fuq l-aljeni fuq dak, l-ewwel li teħles żaqek gerger. Hemmhekk is-soluzzjoni qiegħda fuq. Issa dik ma naħsibx to be honest. Ma taħsibx ħanilek dawet jeżaw sistema li tinvolvi enerġija kbira pratikament biex tmexxi xi ħaġa. Ma jqatilniex id-dawl, illi għandhom l-enerġija kbira plisu waħlu. Mhux għalhekk qed ngħid, dat nitkellmu free energy, clean energy. Daw għandhom clean energy. Għandna clean energy kieku nużaw ix-xemx imma jibżgħu jagħmlu kull xorta għandek problema bix-xemx, bis-solar panels. Xorta għandek problema bil-batteries ukoll ta' solar panels. Hemm sistema ħafna iktar aħjar li hija wave energy. Aħjar mix-xemx għax ix-xemx mhux jien kollu tik. Nistgħu nużawhom kollha daw ma qaswieħed met nużaw bħalissa għadna dejjem bid-diesel. Nġibu tal-linja sal ġodda bid-diesel ukoll. Flok elettriku. X'sar minnhom doktor elettriku. Hemm ta' xi nużat għall-linja ġifieri hemm u effiċjenti. Xi ħaġa li tinkwetatni li naqqas is-sussidju fuq il-karozzi tal-elettru, ġifieri naħseb qatt qalbu l-gvern ukoll milli jirranġa l-problema li ħoloq u taqablu fuq l-ambjent. So hija xi ħaġa pjuttost dik li tinkwetani jiena kif rajna fi Spanja. Valencia, ara xġara, ġifieri, min ma jemminx fil-global warming, ma jemminx f'dawn l-affarijiet, qed ngħixuhom ġifieri. U xi darba tolqot il-Malta fl-aħħar mill-aħħar aħna gżira mdawra bil-kosta, jekk jola livell tal-ilma għaddiju bini mal-baħar u mbagħad għax l-ewwel li jitlaq. Għax in-natura li tagħha tieħdu. Ma dik il-problema diġà hemm soluzzjoni għaliha. Imma tittara n-nies jiridu xi jagħmlu dik is-soluzzjoni. Ma is-soluzzjoni tittiġi mill-pajjiżi ta' madwar id-dinja kollha ġifieri imma l-problema tal-Mediterran għalina hija vera solvable ħafna. Diġi kienet tħassir fil-1938 kif 39 kif faqqat il-gwerra għanxiex kienu ħajużaw ir-ramel mis-Sahara mid-desert joħolqu ħajt li jaqsam propjament riduh li jaqsam mill-Istret tal-Ġibilta. Sawa, però l-Ispanjoli ma ridux u riduh jimxi minn Franza għal Marok. Issa tmexxih minn Franza għal Marok ħatiħu iktar tul u iktar materjal u iktar labor. Issa li ġara mbagħad waqaf il-proġett. Għax kieku llum il-ġurnata da kien ħajsir biex ma jgħaddux il-U-boats ta' Ġermaniżi. Femta? Però kien ħajġi magħluq il-Mediterran. Let's go. Għal-baħar ta' barra mill-Mediterran, femta? Ġifri, quite doable, issir. Rrida ta' ċertu affarijiet li nafu li hemm soluzzjoni għalihom ma nagħmlux is-soluzzjoni għaliex xi ftit. Jew ħatoqrosna, jew ħakkun skomda, imma naħseb wasalna f'punt. Speċjalment dak li għandu x'jaqsam mal-climate change li rridu nagħmlu dawk l-affarijiet li xi ftit ħajqorsuna. Għaliex meta naħsbu mbagħad naraw l-istampa l-kbira hija li mbagħad il-katastrofi ħakkun enormi. Għax inti tgħidu hija nuża l-karozza anke ta' Valencia kien juża l-karozza. Issa mhux ta' tilfu l-karozza, tilfu d-dar, tilfu l-ħwejjeġ ta' kollox, eżatt. Ġifieri rridu kollha kemm aħna ninaqdu biex niġġieldu l-bidla fil-klima mhux biss bil-paroli u fil-fatti u s'issa għadna fil-fażi tal-paroli u fatti le għaliex il-soluzzjonijiet li kif qed ngħidu u xbajna ngħidu fuqhom ħadd m'għandu l-gazz li jimplementhom għax jiġi impopolari, ma kemm tkun iktar impopolari jekk jola l-livell tal-ilma u nispiċċaw b'xabanis homeless jew merqa. Niġusna Venezia f'nofs baħar. Neħe mela, eżatt. X'kont sa ngħid? Lemnars u vera. Rrid insaqsih ukoll dwar l-armata. Ma nafx. Għax l-armata u Malta kollox diżastru għandna ġifieri jekk. Ifhem. Irridu nistennew lajnuna minn barra. Fimt? Jekk ta' 3 sections tal-armata l-komplement imorru għal-paga. Daw ma naqra affarijiet kif taqbattej sweeping statements li ma naqbilx magħhom għaliex naħseb fl-armata għandek nies validi. Għandek mela m'għandekx nies validi. Naħseb li għamel li jaqgħat l-Akkademja tas-Soldati ma tal-Pulizija minn is-sejra żball. Naħseb
seta ħallewhom separati kif inhom separati għal rashom u jaħdmu l-pulizija għalihom u s-soldati għalihom. Forsi ikun hemm iktar użu ħejwa tas-soldati u m'għandniex biex niddefendu ruħna ta' hekk. Jekk jiġi jenna f'vapur wieħed. Le, dik dejjem kienna hekk, imma aħna kellna anke kollaborazzjonijiet ma' pajjiżi bħal l-Italja biex. Ma tistenna 3 sigħat. Jekk jiġu aħna inti tittaħdem għandna nies hawnhekk hawn Malta vera fucking intelligenti u ħadd ma jismagħhom. Sawa, jiena tħaddit ma' nies jiġifieri li jinteressom mis-safety tal-pajjiż. Aħna imdawrin bil-baħar u nistgħu narmaw fleet ta' vapuri, għandna nies kapaċi inġiniera, ma għandna bżonn il-ħadd aħna nistgħu nibnu kollox. Il-problema il-pajjiż imma saru li attakkak m'għandek bżonn jattakkak bil-bombi sajan. Jekk iwaqfu s-sistema tal-internet bħalma ġara f'pajjiżi oħra, il-pajjiż jaqaf jikrolla. M'għandek bżonn bombi, m'għandek bżonn soldati, għandek bżonn nies li jirrealizzaw li meta jkun hemm xi hacking ta' xi bank u tmurru tiċċekkja l-kont tal-bank bħalma kellna u sibu zero. Daw in-nies iridu nies esperti f'dat setturi. Għax illum l-gwerra ma ssirx bil-bombi, dik il-gwerra l-antika li naraw li qed issir ukoll għax għandna l-Ukrajna. Imma għandek il-gwerra li hija teknoloġika li iktar sottili u m'għandek bżonn soldati. Għandek bżonn nies li jifmu f'xogħolhom u li jindunaw mill-ewwel li s-sistema ħad tiġi ħekkjata u nipprevjenu mill-sistema l-argument tiġi ħekkjata. Mhux wara mbagħad ħafna nies jieħdu l-qata ta' ħajjithom għax imorru jċekkjaw kemm għandhom flus il-bank u jsibu zero jew jsibu li xi ħadd wadbilhom ma nafx kemm u dawn l-affarijiet. Ġifieri m'hemmx għalfejn gwerra u armata ta' soldati ta' żmien it-tieni gwerra dinjija, imma li inti jkollok security ġifieri armata u pulizija li n-nies jafdaw. Għaliex jekk ikollok il-fiduċja f'min qiegħed hemm biex jipproteġik u l-ewwel pass. Għax għal xejn jkollok 1000 soldat, 1000 pulizija kiena ma nafdakx. Dik li ħaġa l-fiduċja li nirrispettawhom, li jkollna qrati li jaħdmu sew u liberi li jaħdmu. Ma jkun hemm ħadd li jipprova jagħmilhom xi forma ta' pressjoni mela jaħdmu f'mod liberu. U minn hemmhekk ikollok is-sigurtà fil-pajjiż. U mbagħad nibdew naħsbu li forsi xi darba xi ħadd ħaj jattakkana b'mod militari, imma s'issa jekk iridu jagħmlu attakki bħalma ġieri saru jħekkjaw sistemi ta' banek, jħekkjaw sistemi f'pajjiżi oħra li jagħmlu b'xi mod wej anke jekk jaqaf jaħdem l-internet għax għamel ftit xitaw Malta u konna għaw f'panik. U għed tibżali, daw l-affarijiet jaraw in-nies, jiena ġalfej għax jagħmel 4 minuti xita l-internet ma jaħdimlix. Għax għamlet ix-xita. Mhux l-ewwel darba f'ċertu posti, f'ċertu bnadi tieqaf jaħdem l-internet u blokkati. Blokkati ma sparawlix bombi imma jiena ma nista' nikkomunika ma' ħadd. Waqfu li mill-libertà tiegħi li nikkomunika bħas-soltu b'mod liberu. Ġifieri għandna l-affarijiet li huma basic li qed jaħdmu on and off ejja nirranġaw dawk. U mbagħad nimxu għall affarijiet oħra u nemmen li s-soldati u l-pulizija bil-affarijiet li għamlet jippruvaw jagħmlu l-aħjar li jista' jkunu aħjar ovvja li dejjem kulħadd jista' jkun aħjar. Però ejja ma nagħmlux sweeping statements li jisom manġa passiġġa għax ma naqbilx magħhom. Titkellem ma' dawn li huma vera interessati fix-xogħol tagħhom. L-iktar problema li jiffaċċjaw hija l-bsaten fir-roti ġifieri milli. Għalhekk qed lek ikunu fil-libertà li jaħdmu. Inti jara barra ikellek nies li famużi. Safrattant tela Trump għandu każijiet il-qorti. Tela vera, però l-każijiet il-qorti għaddejjin. Kellna nies li barra importanti famużi li spiċċaw il-ħabs. Ġifieri Malta le, hemmhekk irridu naraw mela x'bniedem famuż, x'bniedem sinjur, mela għandu l-immunità milli u jagħmel li jrid. Dik irridu niġġieldu għalija kwistjoni wkoll ta' mentalità. Din kif naraw raġel sinjur litteralment jaqalna għalih anke jiġi xi ħadd minn barra u jipparkja l-jotta u hekk il-news u fass. Okay, nice li kapaċi niġbdu dawk it-tip ta' nies, però naħseb li jsir wisfas żejjed għal min għandu l-flus. Naħseb hawn nies li m'għandhomx daqshekk flus, però jagħmlu iktar xogħol ta' mertu jgħinu iktar ħajjiet ta' nies. Jiġuni f'moħħi benna fis-sub kitchens li m'għandhomx il-miljuni dawn mara kemm jitimgħu nies kuljum.
Da ma nagħmlux fass għax temaw il-minu bil-ġuħ. Dawk huma affarijiet li qed ninjoraw u nqogħdu mmorru għax xejxi u għal dak għandu l-flus u dak għandu l-poter u ġie Malta u joqgħod jiġri jiġġogja fit-triq u jgħadulu l-videos miskejn. Our friend in common ġifieri ġieli nibda nara x-xogħol. L-ostja kif jista' jkunu di ħadd mhux rikonoxxuta men. Għalhekk għandna heroes li mhux qed ninjorawhom għaliex forsi mhumiex sinjuri, mhumiex flashy, mhumiex kollhom glitter u kollhom jottijiet u ħwiex ta' ditta, però jkunu qed jagħmlu ġid immens u jkunu qed imissu l-ħajjiet ta' ħafna nies. U li daw in-nies qatt ma intuhom l-unur li ħaqhom, qatt ma niffanfraw bihom, kważi naħbuhom għax ġallu lilna ħossuna ħażin li maħniex kapaċi nagħmlu bħalhom jew in-nofs li jagħmlu huma. Imma daw huma l-heroes li għandna bżonn, min jgħin il-minu batut, min isaqqaf wiċċu ma' min għandu problemi finanzjari. Viżjonari. Eżatt, ma' għandu problemi ta' abbuż ta' droga, min għandu problemi ta' għax ma' għandu xogħol, min għax ħallitu l-mara, min għax ħallih ir-raġel, daw huma l-problemi. U daw hemm nies li jgħinuhom ta' kuljum u li jaraw kuljum daw il-problemi. U daw għalija huma heroes għaliex trid tkun b'saħħtek anke mentalment biex taffronta dal-weġġat ta' kuljum. Ma, nagħlqu hawnhekk Sandra, għax naħseb għandna biżżejjed. Nirringrazzjak Sandra, ħadd gost nitkellem miegħek tal-ostja. Tanti ieħor Sajan. Forse nerġgħu nagħmlu darba oħra kollok xi affarijiet oħra tiddiskuti. Iva mela le, napprezza, grazzi. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna s'issa. Insellem l-sponsors tagħna Trio Automotors li sibhom Victory Street Ħarqormi, l-Xmum Caterers, il-petriprince.com u il-Wall and Floor Solution. Grazzi u narakom guys.